Issa taħt it-3500. Dan huwa n-numru ta' persuni jirreġistraw għall-impjieg f'pajjiżna. Numru li issa ilu għal numru rekord ta' xhur jinżel b'mod konsistenti. Skont tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO f'Ġunju n-numru ta' persuni jirreġistraw għall-impjieg kien ta' 3441, meta fl-istess xahar is-sena li għaddiet kien hemm 5209. F'Ġunju 2013, ftit wara li fil-Gvern kien hemm Partit Nazzjonalista, dan in-numru kien jaqbes is-7,000 persuna. In-numru ta' persuni jirreġistraw juri tnaqqis ta' 1768 meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Dan it-tnaqqis kien irreġistrat fost l-etajiet kollha. Filwaqt li l-ikbar tnaqqis der fost dawk li kienu ilhom jirreġistraw iktar minn sena. Naqsu koll il-persuni b'diżabilità jirreġistraw b'numru jinżel għal 335 biex xahar wara xahar qed jibqa' jidher il-frott tal-miżuri maħsuba biex idaħħlu iktar persuni b'diżabilità f'impjieg. Filwaqt il-maġġoranza tal-irġiel li kienu qed ifittxu xogħol fittxew xogħol manwali, in-nisa fittxew l-aktar xogħol klerikali.